l-20 sena tal-Ikirix minn April fuq 1. Għalhekk għalina s-sena 1979 u l-31 ta' Marzu f'nofs il-lejl tkun l-ikbar festa li ħadd Malta! Kien iddeskriva l-ġraja tal-Ħelsien il-Prim Ministru mexxej Laburista ta' dak iż-żmien il-Perit Domingo Mintoff. Din is-sena propju fil-45 anniversarju minn din il-ġraja li bidlet ix-xenarju lokali b'diversi modi, il-Partit Laburista se jkun qed ifakkar l-avveniment nhar it-tlieta 26 ta' Marzu mis-6:30 ta' filgħaxija l quddiem f'Xatt Tirris fil-Birgu. Matul din iċ-ċerimonja li tiġi organizzata kull sena, il-Prim Ministru l-mexxej tal-Partit Laburista attwali Roberta Bela se jindirizza lil folla li mistennija tattendi. Bitħejja l-attivitajiet ta' nhar it-tlieta One News ħal-opportunità li jitkellem mal-professur tal-istorja lokali Raymond John fejn qasam magħna xi ħsibijiet dwar din il-ġurnata importanti li sawret l-identità ta' pajjiżna. Wasaħaq kemm huwa importanti li l-pubbliku joħroġ biħġaru biex jiċċelebra din il-ġurnata ta' sinifikat kbir għal pajjiżna filwaqt li tenna jgħid kemm il-Partit Laburista kien strumentali biex Malta ħadet dan il-pass għal ħelsien sħiħ. Din hija ġurnata nazzjonali u għandu joħroġ il-poplu Malti kollu. Naturalment il-Laburisti għandhom biex jiftaħru, għandhom verament biex jiddandnu kif ngħidu bil-Malti għaliex din ħadem għaliha ħafna il-Partit Laburista, anki partiti oħrajn, imma l-Partit Laburista kien dak li issiġilla din il-ġrajja importanti. Biex inkisbet din il-kisba importanti f'Marzu tal-1972 ftit xhur wara li nħatar gvern ġdid Laburista mmexxi mill-Perit Dom Mintoff ġiet iffirmata reviżjoni tat-Trattat tad-Difiża mal-Gvern Ingliż. Bekk il-Gvern Malti ġab pakkett 14 miljun sterlina fis-sena għal 7 snin u kien ġie miftiem li sal-aħħar ta' Marzu tal-1979 l-Ingliżi jħallu pajjiżna darba l dejjem. Fl-isfond ta' dan il-professur Manġon spjega magħna s-sinifikat tal-avvenimenti li ġraw fil-31 ta' Marzu tal-1979 u kif il-motivazzjoni ta' Dom Mintoff għal ħelsien waslet għal dan il-pass storiku. Huwa importantissimu għaliex kif anki dik għall-Prim Ministru ta' dak iż-żmien Dom Mintoff kienet verament il-ġurnata li fiha ksibna il-ħelsien fis-sens li aħna konna diġà ksibna l-indipendenza u mbagħad ħadna l-istatus ta' Repubblika, però xorta kienet għandna il-bażijiet militari f'Malta u l-Perit Mintoff dejjem kien jemmen li Malta biex tkun verament ħilsa trid tkun rajja f'idejha mhux biss ċivilment imma militarment ukoll.